Il-Pulizija kienet batet u qed tistenna lill-qtil Daphne Caruana Galizia sabiex jiġu Malta biex jixhdu fil-kumpilazzjoni tax-xhieda ta' tliet akkużati bil-qtil ta' ommhom. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ikkonfermaw ma' One News li l-Pulizija qatt ma qalet lill-qtil Caruana Galizia biex ma jiġux f'Malta kif allega l-avukat tal-familja fil-Qorti f'kawża ta' libel miftuħ mill-Ministru Chris Cardona. Fi stqarrija l-Pulizija Maltija ċaħdet ukoll l-allegazzjoni li saret fil-Qorti. Fil-fatt qtil Caruana Galizia mistennija jixhdu fil-ġimgħat li ġejjin hekk kif il-Pulizija ħallithom jażlu huma meta jagħmlu dan. L-istess sorsi qalu li l-Pulizija għażlet li tagħmel l-għassa mad-dar tal-familja Caruana Galizia fil-Bidnija dakinhar tad-delitt fis-16 ta' Ottubru u wara minħabba l-gravità tal-każ u mhux għax kien hemm xi theddid fil-konfront tal-familja kif allega Peter Caruana Galizia. Fil-fatt minkejja li l-għassa mad-dar tal-vittma ma ssirx f'kull każ, fil-passat kien hemm każijiet fejn fiċ-ċirkostanzi l-Pulizija rat li jkun bil-wisq iżjed għaqli li din tipprovdi l-għassa mad-dar tal-vittma. Intant One News jinsab informat li l-Qorti se tagħmel talba lill-awtoritajiet Ġermaniżi biex jinġiebu il-laptops u l-hard disk drives li qed jingħad li kienu ta' Daphne Caruana Galizia u li kienet qed tużhom ftit qabel mewta. Sa mill-bidu tal-investigazzjonijiet kienu qed jitqiesu bħala evidenza kruċjali sabiex jiġi stabbilit il-mottiv wara l-qtil u l-mandatari. Madankollu is-sorsi spjegaw li biex il-laptops jintużaw bħala evidenza għad trid tiġi ppreżentata wkoll dik li tissejjaħ chain of custody, jiġifieri trasparenza dokumentata iswed fuq l-abjad dwar kif inġabret u nżammet l-evidenza qabel ir-rappreżentanti tal-familja għaddewwa għand l-awtoritajiet Ġermaniżi 6 xhur wara id-delitt. Esperti legali qalu li f'dan l-istadju din id-dokumentazzjoni hija ferm diffiċli minħabba l-fatt li l-familjari diġà xedu bil-ġurament fl-inkjesta li ma kinux raw il-laptops. Spjegaw li jekk dan ma jseħħx, il-laptops ma jistgħux jintużaw bħala prova fil-qorti. Sostnew li dan il-ħabi ta' evidenza wassal sabiex twal il-proċess tal-investigazzjonijiet u seta' wassal biex saħansitra ntilfet evidenza oħra li tista' tintuża sabiex jiġi stabbilit l-involviment ta' terzi persuni f'dan il-każ. Fl-istess waqt ma eskludowx li tul is-6 xhur l-informazzjoni fil-laptop se teżdiedet, tnaqqset jew saħansitra ġiet miżjuda minn informazzjoni li qatt ma kienet fihom.